Il-maltempi li laqat lil pajjiżna fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ikkawża ħsarat estensivi f'diversi karozzi li kienu parkjati iċ-ċirkewwa, tant li żewġ vetturi spiċċaw fil-baħar wara li nġarru mill-mewġ qawwi li ħakem din iż-żona. Dal-istazzjon kiseb filmati tal-addas Raniero Borg taż-żewġ karozzi li spiċċaw f'qiegħ il-baħar. It-tlieta waħda minn dawn il-vetturi ittellet l-art b'sida jistqar li hija ħasra li karozza li kienet għadha ġdida spiċċat inġarret mill-kurrent. Diversi sidien ta' karozzi qed jappellaw lill awtoritajiet konċernati sabiex jitwaħħlu sinjali fiċ-ċirkewwa ħalli l-pubbliku ikun marraf dwar ir-riskju li hemm f'din iż-żona. I really do believe that in this area there should be some signs noticing the danger because this area when the sea is rough is very dangerous. Din mhix l-ewwel darba li Raniero iltaqa' ma' karozzi f'qiegħ il-baħar. Waqt clean-up li ġiet organizzata aktar kmieni din is-sena f'Paradise Bay, Borg flimkien ma' diversi volontiera tellaw karozza oħra li kienet waqgħet il-baħar. Raniero qed jinsisti mal-awtoritajiet sabiex l-appelli tiegħu ma jaqgħux fuq widnejn torox u f'dawn iċ-ċirkustanzi tittieħed azzjoni iktar immedjata.